Wara l-mewt tas-Sur Mast Abela Skolaro fl-1979, il-Kumitat tas-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni ħaseb biex mill-ewwel jaħtar Sur Mast ġdid. L-għażla waqgħet fuq is-Sur Mast Charles Zammit li kien residenti f'Ħalluqa. Zammit studja l-eufonium, il-pjanu, it-teorija tal-mużika u suġġetti oħra ma' uħut mill-aħjar għallima ta' snin 50. Eventualment, huwa kompla bl-istudji tiegħu f'diversi universitajiet barranin. Fost l-akbar impenji li kellu l-professur Zammit mal-Banda l-Unjoni, insibu l-ewwel safra tal-Banda f'Amalfi u fil-Vatikan fl-1997. Kif ukoll l-eżekuzzjoni tal-kantata lill-Apostlu Sant'Andrija Xogħol Joseph Abela Skolaro. Din ittellet fil-Knisja Parrokkjali ta' Ħalluqa fl-2004. Mal-Banda l-Unjoni, il-professur Zammit introduċa il-kunċerti annwali li saru f'diversi teatri madwar Malta. Matul il-karriera tiegħu, Charles Zammit kiteb numru kbir ta' xogħlijiet mużikali li ħafna minnhom jinsabu fl-arkivi tal-Banda l-Unjoni. Huwa kiteb ukoll diversi kotba u artikli iffokati fuq il-qasam prinċipali li jispeċjalizza fih, it-terapija mużikali. Fost il-kotba li kiteb insibu Music for Better Health and Better Living. Ix-xogħol ta' riċerka fil-qasam tal-edukazzjoni mużikali fuq livell internazzjonali wasluh biex kiseb qatta premji u onuri. Huwa dam Sur Mast direttur tal-Banda l-Unjoni sas-sena 2010. L-aħħar darba li mexxa lill-Banda l-Unjoni kien fis-sena 2017, meta idderieġa xogħol tiegħu stess waqt kunċert ta' mużika sagra. Għalikom il-professur Charles Zammit. Nhar it-13 ta' Diċembru 2017, il-professur Charles Zammit ingħata ġieħ ir-Repubblika għall-ħidma tiegħu fil-qasam mużikali. Illum il-ġurnata, il-Banda l-Unjoni hija mexxija minn iben il-professur Zammit, John David, li bħal missieru qed imexxi lil din il-banda bl-akbar imħabba u mpenn.